Il-tim bineta żgħira kont milquha minn kuġin Mordecai, raġel ta' fidi soda u qalb ġeneruża. Fit-toroq ta' Susa, il-belt kapitali tal-Imperu Persjan kbir, trabbejt taħt il-ħarsin tiegħu kollu mħabba. Mordecai ma kienx biss il-ħares tiegħi, iżda l-gwida u l-konfidenti tiegħi wkoll. Għallimni tradizzjonijiet tal-poplu tagħna, il-lut u nissel fija sens qawwi ta' identità u skop. Il-ħinijiet ta' filgħaxija kienu mimlija bistejjer ta' missirietna, rakkonti ta' kuraġġ u perseveranza li sawru l-karattru tiegħi. Minkejja l-uġieħ li kont il-tima, sibt faraġġ u saħħa fid-devozzjoni ta' Mordecai. Urini li anke fiċ-ċirkostanzi l-aktar jibsa nistgħu nsibu barkiet mhux mistennija. L-erf u l-imħabba bla kundizzjoni tiegħu kienu sisin li fuqhom bnejt ħajti. Ftit kont naf li trobbija umli tiegħi kienet biss il-bidu ta' sensiela ta' ġrajiet straordinarji li kellhom iġibuni fiċ-ċentru tal-poter u jpoġġuni f'pożizzjoni li nbiddel id-destin ta' nazzjon sħiħ. Id-destin għandu mod partikolari kif juri ruħu. F'tebqatajn ħajt inqalbet ta' taħt fuq. Is-Sultan Xerxes fit-tfittxija tiegħu għal reġina ġdida ordna li l-iżbel xebbit tas-saltna kollha jinġibu fil-palazz. Kontra kull probabilità ġejt magħżula jien. Il-palazz kien dinja liħ mimli lussu u intriġi. Jien tfajla ludija sempliċi, sibt ruħi mdawra bħarir fin, fwejja eżotiċi u kompetizzjoni qalila. Il-kandidati l-oħra kienu jagħmlu minn kollox biex joġbu, iżda jien imxejt fuq il-parir ta' Hegai, l-ewnuku responsabbli mill-ħarem. Il-gwida tiegħu kienet ta' siwi kbir. Segwew xhur ta' preparazzjoni. Banjiet bżjuti fuħu, trattamenti ta' sbuħija u lezzjonijiet tal-etiketta kienu jimlew il-ġranet tiegħi. Iżda qalb dan il-għana kollu, bqajt leali lejn l-eruq tiegħi u żammejt moħbija l-identità vera tiegħi. Meta fl-aħħar wasal il-waqt li nidher quddiem is-sultan, ħassejt it-toqol tal-mument. Għal sorpriża tiegħi, Xerxes baqa' mistaġebbija. Forsi kienet is-sempliċità tiegħi qalb dak il-ftaħir kollu li ħaditu. Il-fatt u li b'daqqa ta' destin li lanqas l-aktar strateġista kapaċi ma seta' jbassar, ġejt inkurunata reġina tal-Persja. Min il-tima għal-reġina, it-tluħ tiegħi kien maġġel ħafna. Iżda fil-waqt li l-kuruna kienet fuq rasi, qalbi baqgħet mal-poplu tiegħi. Ftit kont naf li din il-pożizzjoni mhux mistennija kellha tkun kruċjali biex niffaċċja l-isfidi li kienu ġejjin. Il-ħajja fil-qorti kienet logħba kontinwa ta' deritu sigriti. Bħala reġina kont fiċ-ċentru tal-attenzjoni, imma kont inġor miegħi sigrit li seta' jbiddel kollox l-identità ludija tiegħi. Skont il-parir ta' Mordecai, żammejt il-wirt tiegħi moħbi, konxja tar-riski li l-iżvelar seta' jġib. Kull jum kien eżerċizzju ta' bilanċ. Min barra kont ir-reġina Persjana perfetta, graċjuża, eleganti u dedikata għad-dmirijiet reali tiegħi. Min ġewwa żammejt ħajja l-fjamma tal-fidi tiegħi u t-tradizzjonijiet tal-poplu tiegħi. Il-festi sontużi u rriti tal-qorti kienu f'kuntrast qawwi mat-talb siket li kont nagħmel fil-kmamar privati tiegħi. Il-palazz kien labirint ta' intriġi politiċi u ambizzjonijiet personali. Nobli u kunsilliera kienu jikkompetu għal favuri, kull kelma u ġest kienu analizzati biex ifittxu tifsiriet moħbija. F'dan l-ambjent instabbli, is-sigriet tiegħi kien kemm pis kif ukoll protezzjoni. Kien hemm mumenti meta l-pis ta' din il-ħajja doppja kien jidher li ma jiflaħx għalih. Is-solitudni li ma nistax naqsam l-essenza vera tiegħi ma' dawk ta' madwari kienet taffiġni. Iżda mbagħad kont niftakar fil-kliem ta' Mordecai dwar il-fiduċja u l-iskop divin u kont insib is-saħħa biex inkompli. Ftit kont naf li din il-ħila li mbaħħar bejn żewġ dinjiet imkabbra jum wara jum kellha tkun fundamentali għar-rwol li kont destinata li naqdi. Iż-żmien kien se juri li l-pożizzjoni unika tiegħi, ludija fil-qalba tal-poter Persjan, ma kienitx aċċident, iżda biċċa kruċjali f'pjan ferm akbar. Il-palazz bil-kurituri tiegħu bla tmiem u tpaċpiċ fid-dell kien art fertili għal komplotti. Kien f'nofs dan l-ambjent mimli tensjoni li Mordecai, dejjem viġilanti, skopra komplott sinistru kontra s-Sultan Xerxes. Żewġ gwardjani tal-palazz Bigtan u Tere kienu qed jippjanaw li joqtlu lis-Sultan. Il-motivazzjonijiet tagħhom baqgħu oskuri, iżda l-intenzjonijiet tagħhom kienu ċari u fatali. Mordecai, li l-lealtà tiegħu lejn l-imperu kienet meluba biss mid-devozzjoni tiegħu lejja u lejn il-poplu tagħna, aġixxa malajr. U għarrafni bil-konfoffa jafda fil-pożizzjoni tiegħi biex inwassal l-informazzjoni lis-Sultan. F'dak il-mument ħassejt it-toqol tal-kuruna tiegħi bħal qatt qabel. Deċiżjoni żbaljata setat mhux biss tiswa l-ħajja tas-Sultan, iżda wkoll tpoġġi f'riskju l-pożizzjoni tiegħi u potenzjalment is-sigurtà tal-poplu kollu tiegħi.
B'qalbi tħabbat iżda b'determinazzjoni soda wassalt l-informazzjoni lis-Sultan Xerxes. Għamilt ħilti biex nagħti l-mertu tal-iskoperta lil Mordecai għax kont naf li l-lealtà tiegħu kienet jistħoq ilha rikonoxximent. Is-Sultan juri l-aqal tiegħu maħax it-teddida b'mod ħafif. Saret investigazzjoni bir-reqqa li kkonfermat il-verità tal-informazzjoni. Il-konġurati inqabdu u ġew ikkastigati u s-Sultan ġie salvat minn destin traġiku. Dan l-avveniment mhux biss saħħaħ il-pożizzjoni tiegħi fil-qorti, iżda olla wkoll l-istatus ta' Mordecai. L-isem ta' Mordecai ġie mniżżel fil-kroniċi rjali għadd ta' rikonoxximent li għalkemm der żgħir f'dak il-mument kellu juri li kien ta' importanza kbira fil-futur. Ftit konna nafu li dan l-att ta' lealtà kellu jkun l-ewwel pass f'katina ta' ġrajiet li kellhom jittestjaw il-kuraġġ u d-determinazzjoni tagħna bħal qatt qabel. Il-kwiet li ġie wara l-iskoperta tal-komplott kien qasir. Periklu ġdid aktar qarriqi u mifrux malajr ħareġ fid-dier. Haman, raġel ambizzjuż u kattiv, kien tela l-kariga ta' Prim Ministru tas-Sultan Xerxes. Il-mibeda tiegħu għall-lut, speċjalment għal Mordecai, li kien jirrifjuta li jitbaxxa qudiemu, waslet biex ifassal pjan diaboliku. Kien Mordecai li ġabli l-aħbar tal-biża'? Haman kien ikkonvinċa lis-Sultan biex jiffirma digrit li awtorizza l-qerda tal-lut kollha fl-imperu. It-terrur li ħassejt f'dak il-mument kien li ma jistax jiġi deskritt. Il-poplu tiegħi, il-familja tiegħi, kollha kienu kkundannati minħabba kapriċċ ta' dan ir-raġel vili. Id-digrit kien blaħnina fis-sempliċità u l-brutalità tiegħu. F'jum speċifiku, il-lut kollha, irġiel, nisa u tfal kellhom jinqerdu. Il-proprjetà tagħhom kellha tinsteraq, ħajjithom titħassar mill-istorja. Id-data magħżula bix-xorti kellha tkun minn hemm 11-il xahar. Hekk kif Mordecai kien qed jirrakkuntali d-dettalji ħassejt id-dinja tiegħi tiġġarraf. Il-palazz li qabel kien jidher kien tad-deb issa der ħabs li jifga. Bħala reġina kont protetta imma bili ma prezz. L-idea li nibqa' ħajja waqt li l-poplu tiegħi inqered kienet ma tifilħux għaliha. Il-biża' tal-oka rabja u mbagħad għal determinazzjoni qawwija. Kont naf li l-pożizzjoni tiegħi bħala reġina ma kienx b'kombinazzjoni. Forsi kif issuggerixxa Mordecai kont wasalt għat-trons għal mument bħal dan. Ir-responsabbiltà li naġixxi kienet tafas fuq spallejja bħal qatt qabel. Dak il-lejl waqt li l-palazz kien rieqed għattajt sigħat inqum nitlob għall-erf u l-kuraġġ. Kont naf li kelli naġixxi iżda kull mossa kienet se tkun riskjuża. Pass żbaljat seta' jissiġilla mhux biss id-destin tiegħi iżda dak tal-poplu kollu tiegħi. L-iżvelar tal-pjan ta' Haman ħallini f'salib it-toroq perikolus. It-triq qudiemi kienet dejqa u mimlija riski, iżda l-alternattiva, il-qerda tal-poplu tiegħi, ma setax titqies. Il-pożizzjoni tiegħi bħala reġina li qabel kienet tidher bħal ħrafa, issa wriet li kienet pis tqil u responsabbilta li taffeċ. Il-protokoll tal-palazz kien ċar u riġidu, ħadd lanqas ir-reġina ma seta' jersaq lejn is-sultan mingħajr ma jissejjaħ. Il-kastik tal-li tikser din ir-regola kien il-mewt ħlief jekk is-sultan jestendi x-xettru tad-deb tiegħu bi klemenza. Ma kontx issejjaħt fil-preżenza rjali għal 30 jum, fatt li kien jafas fuq moħħi bħaċ-ċomb. Mordecai bat li messaġġ urġenti jitlob għal azzjoni. Kliemu kien jidwi f'moħħi, min jaf jekk mhux għall-mument bħal dan li int wasal tas-saltna. Il-verità ta' dan il-kliem laqtitni bisħieħ. It-tluħ tiegħi ma kienx biss xorti jew kombinazzjoni iżda parti minn pjan akbar. Għattajt li mqajma niġġieled bejn il-biża' u dmir. Il-biża' kienet tgħidli bil-mod dwar ir-riski, dwar il-possibilità li nitlif kollox inkluż ħajti. Iżda dmir ir-responsabbilta lejn il-poplu tiegħi kien jitkellem aktar b'saħħtu. Bil-mod ħassejt determinazzjoni tikber ġo fija telep it-terrur. Ħadd deċiżjoni kont ser naġixxi anke jekk dan iqum ħajti. Tlabt lil Mordecai biex jiġbor il-lut kollha f'Susa għal sawn ta' 3 ijiem. Jien u l-qaddejja tiegħi konna nagħmlu l-istess. Din kellha tkun il-preparazzjoni spiritwali tagħna għall-isfida li kienet ġejja. Hekk kif għaddew il-jiem tas-sawm, ħassejt ir-riżoluzzjoni tiegħi tissaħħaħ. Il-biża' kienet għadha hemm, iżda issa kienet megħluba minn sens ta' skop u kuraġġ li ma kontx naf li kelli. Kont lesta biex niffaċċja lis-sultan, lesta biex niżvela l-identità vera tiegħi, lesta biex niġġieled għas-sopravivenza tal-poplu tiegħi. Il-jum wasal. B'qalbi tħabbat iżda b'determinazzjoni soda ilbist l-ilbis rjali tiegħi. Kull pass lejn is-sala ta' tron kien jidwi bit-toqol tad-destin.
Hekk kif ersaqt rajt lis-Sultan Xerxes bil-qiegħda fuq it-tron imponent tiegħu. Ħarsit naltaqat u żmien donnu waqaf. Għal-ferħ tiegħi is-Sultan estenda x-xettru tad-deheb. Ħtaft l-opportunità u kontra kull aspettattiva, stedint lis-Sultan u lil Haman għall-ikla li kont ħejjejt. Is-Sultan kurjuż aċċetta minnu fih. Matul l-ewwel ikla żammejt is-sigriet tiegħi. Is-Sultan li ntebaħ li kien hemm aktar xider staqsini x'kien ix-xewqa vera tiegħi. B'kawtela stedintom għal tieni ikla l-għada fejn wegħed li nikxef kollox. Il-lejl ta' wara kien imqalleb. Ġrajiet mhux mistennija waslu lis-Sultan biex jiskopri l-lealtà li Mordecai kien wera fil-passat li kienet ġiet minsija. Haman min-naħa l-oħra kien qed jippjana l-eżekuzzjoni ta' Mordecai injorant tal-bidla li kienet waslet. Fit-tieni ikla ħassejt li l-mument kien wasal. B'qalbi tħabbat iżda b'vuċi soda fl-aħħar żvelajt l-identità vera tiegħi lis-Sultan. Jien Ludija iddikjarajt inħoss it-toqol ta' dan il-kliem. Ix-xokk kien jidher fuq wiċċ Xerxes u ta' Haman. Imbagħad kxift il-pjan ħażin ta' Haman. Iddenunzjajt il-komplott tiegħu biex jeqret lill-poplu tiegħi, inkluż lili ir-reġina. Ir-rabja tas-Sultan kienet immedjata u terribbli. Haman li nteba li tmiem tiegħu kien qrib talab għal ħnina iżda kien tard wisq. Id-destin ħa dawra drammatika. Haman ġie kkundannat għal mewt fl-istess forka li kien ħejja għal Mordecai. Ir-raġel li kien ippjana l-qerda tal-lut spiċċa meqrut mill-ħażen tiegħu stess. F'dak il-mument ħassejt taħlita ta' serħan u apprensjoni. Il-periklu immedjat kien għadda, iżda d-digrit tal-qerda kien għadu jħuf fuq il-poplu tiegħi. Kont naf li l-ġrida tagħna kienet għadha ma ntemmitx. Bil-waqa ta' Haman, mewġa ta' serħan xterdet fil-palazz, iżda l-ġrida tagħna kienet għadha ma ntemmitx. Id-digrit tal-qerda is-siġillat biċ-ċurkett tas-Sultan kien għadu liġi u ma setax jiġi rtirat. Għal darb'oħra kelli nappella lis-Sultan Xerxes din id-darba biex insalva lil poplu tiegħi mill-qerda imminenti. Is-Sultan issa konxju mill-wirt tiegħi u l-lealtà ta' Mordecai wera ruħu lest jisma'. Tana l-awtorità biex noħolqu digri ġdid. Dan ippermetta lil-lut jiddefendu ruhom kontra kwalunkwe attakk u biddel jum maħsuba traġedja f'wieħed ta' rebħa. L-aħbar infirxet malajr mal-imperu kollu. Il-lut li qabel kienu kkundannati għal mewt issa kellhom il-permess jiġġieldu għal ħajjithom. Is-serħan u l-ferħ kienu jinħassu f'kull komunità ludija. Meta wasal il-jum fatali, il-lut madwar l-imperu kollu qamu biex jiddefendu lilhom infushom. Ir-rebħa kienet kompluta. L-edewwa tagħna ġew meluba u l-poplu tiegħi ġie salvat mill-qerda. Il-jum li kellu jkun ta' niket inbidel f'ċelebrazzjoni tal-ħajja u l-libertà. Mordecai, ir-raġel li rabbini u li l-erf tiegħu kien igwida l-azzjonijiet tiegħi, tolla għal pożizzjoni ta' unur kbir. Is-Sultan ħatru Prim Ministru jieħu post Haman. Li nara lil Mordecai libes il-bis rjali rikeb fi żwiemel fit-toroq ta' Susa fost l-akklamazzjoni tan-nies mela qalbi bil-ferħ u l-gratitudni. Biex niċċelebraw dan il-ħelsien kbir waqafna l-festa ta' Purim. Din il-festa annwali kellha sservi bħala tfakkira dejjima tas-sopravivenza tagħna kontra kull probabilità, ċelebrazzjoni tal-kuraġġ quddiem l-avversità u tal-fedeltà ta' Alla lejn il-poplu tiegħu. Meta nirrifletti fuq dak kollu li ġara, nistaġeb l-iżvolġiment tal-ġrajiet. Min il-tima għal-reġina, minn ħajja ta' sigriti għal pożizzjoni ta' seta' miftuħa, l-istorja tiegħi saret xhieda ta' kif atti ta' kuraġġ iggwidati mill-fidi jistgħu jibdlu l-kors tal-istorja. Ħajti fil-palazz komplet iżda issa biskop ġdid. Bħala reġina u Ludija użajt l-influenza tiegħi biex nipproteġi u nippromovi l-ġid tal-poplu tiegħi. L-esperjenza għalmitni li kull wieħed u waħda minna, ma jimpurtax kemm jidher improbabbli, jista' jissejjaħ biex jagħmel differenza fi żminijiet kruċjali. L-impatt ta' dawn il-ġrajiet għadu jidwi matul il-ġenerazzjonijiet tfakkira eterna li l-kuraġġ, il-fidi u d-determinazzjoni jistgħu jirbaħu anke fiċ-ċirkostanzi l-aktar mudlama. Meta nħares lura, nara kif kull mument ta' ħajti, mit-tfulija tiegħi bħala il-tima sa tluħ tiegħi bħala reġina, ħejjini għar-rwol kruċjali li kelli. L-istorja tiegħi hija xhieda ta' kif il-kuraġġ, il-fidi u d-determinazzjoni jistgħu jelbu l-avversità. Nittama li din tispira lilek biex tara fil-potenzjal tiegħek stess biex tagħmel differenza, ma jimpurtax kemm tista' tħossok insinifikanti. Jalla l-istorja tiegħi sservi bħala tfakkira li kull wieħed u waħda minna jista' jissejjaħ biex jaġixxi f'mumenti deċiżivi. Jalla l-kuraġġ biex tiffaċċja l-isfidi u l-erf biex tara fil-mumenti tajjeb biex taġixxi jkunu dejjem miegħek.
Jalla ssib is-saħħa fil-fidi tiegħek u l-iskop fl-azzjonijiet tiegħek bħalma sibtien. Sal-laqgħa li mistana.